399 garax ser ikunu disponibbli għal kiri minant l-awtorità ta' djar. Dan permezz ta' skema ġdida li ser tara kif il-blokok tal-akkomodazzjoni soċjali ġodda joffru wkoll xi ħaġa lura lill-komunità fil-waqt li jitnaqqas l-inkonvenjent ta' nuqqas ta' parkeġġ. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes spjega kif dawn it-399 garax huma mqasma fi blokok differenti ta' akkomodazzjoni soċjali ġodda f'9 lokalitajiet differenti. Dawn huma f'Ħattart, Birkirkara, Bormla, Ħarkirkop, l-Imsida, il-Qrendi, is-Siġġiewi, Ħażebbuġ u Żurrieq. Incidentalment ukoll fil-passat ħafna minn nies li kienu jgħixu fil-housing estates minħabba l-inkam tagħhom ikun baxx ma jkunux jaffordjaw li jikru l-garaxxijiet u allura jibqgħu vojta. Għal daqstant aħna din id-darba ħsibna li nagħmlu available dawn il-garaxxijiet anke lill-residenti tal-madwar li jgħixu fiż-żona li għandhom bżonn ukoll spazju ta' parkeġġ biex huma wkoll jibbenefikaw minn din il-faċilità. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar spjega kif l-espressjoni ta' interess ser tinfetaħ nhar it-tnejn 11 ta' Ottubru. Huwa spjega kif il-kirija mhux ser tkun waħda sussidjata u ser tkun qed tirrifletti wkoll il-kobor ta' kull garax. Stqar kif huma l-iktar persuni li jgħixu qrib tas-siti fejn hemm il-garaxxijiet in kwistjoni li ser ikunu qed igawdu minn din l-iskema. Użajna metodu li l-persuni rispettivament midħul tagħhom jistgħu japplikaw biss l-iktar persuni ħajnataw priorità huma dawk li jgħixu l-aktar fil-viċin. Allura l-awtorità l-metodu huwa li min l-aktar viċin ħajkollu iktar ċans li jieħu garax minn daw il-fissiti differenti.